Il-Partit Nazzjonalista qed ikompli juri l-inkonsistenza tiegħu meta jitkellem dwar dak li qed jipproponi għan negozji żgħar u medji. Fil-programm Dissett, id-deputat nazzjonalista Claudio Grech iddikjara l-proposta hija waħda ta' tax credit u mhux naqis fit-taxxa ta' dħul kif beda jirreferi għaliha il-Partit Nazzjonalista fil-bidu. Il-miżura tat-taxxi hija miżura ta' tax credit Reno. Hija miżura illi tingħata biss Mhux tax cut ġifi tax mhux credit. tax cut, huwa tax credit. Claudio Grech bħal kap tiegħu Simon Busuttil ma kienx ċar dwar min se benefika minn din il-proposta. Fi kliemu proposta għan negozji żgħar u medji se benefika minna kulħadd mingħajr ma jispeċifika. Il-tax credit tittamlu across the board. Il-tax credit ma tistax inti ttieħ tajt jiena ħantih biss lil tal-ħwienet. Il-tax credit tittieħ across the board. Barra minn hekk kien evażiv dwar kemm id-dokument bil-proposti se jiswa lill-pajjiż. Bekk id-dikjarazzjonijiet ta' Claudio Grech jingħaqdu ma' dawk ta' Simon Busuttil li kull darba li kien mitlub jikkumenta dwar dawn il-proposti ma kienx jaf jispjega dettalji bażiċi iżda li huma importanti.